F'dawn il-jiem il-bdiewa qed jikkonkludu l-proċess tal-ġbir tal-patata Maltija biex apparti s-suq lokali ifornu s-swieq barranin illi ta' kull sena jkunu qed jistennew il-kwalità illi joffri l-prodott Malti. Kif jispjega ma' Net News Michael Farrugia, din kienet sena pjuttost tajba għalkemm il-bidu der li seta' joffri sfida. Is-saġun kien tajjeb ħafna, l-ewwel kien naqra jebes għax ma rridx jagħmel xita fil-bidu, ġifieri n-natura dejjem hija priorità f'dan ix-xogħol. U l-natura dejjem m'għandekx kontroll fuq. Minn mbagħad għamel dik ix-xita tafrar u l-prodott inġabar u ġie f'postu kif xtaqna aħna. Il-bidla fit-temp saħansitra waslet biex inbidel iż-żmien tal-proċess tal-patata. Illum il-ġurnata l-patata tinżera għal nofs Novembru bil-proċess li skont it-temp saħansitra kapaċi jibqa' għaddej sa Diċembru jew Jannar waqt li l-prodott jibda jinqala f'April. Iżda n-nietna jiftakru xort oħra. Il-temp inbidel, ġifieri bdiewa antiki li għandhom iż-żmien illum ġifieri jkunu jaħdmu fil-passat jgħidulna li qegħdin naqalgħu il-patata kmieni ħafna. L-ewwel ħaġa ħabba kompetizzjoni tas-suq Ewropej u anke ħabba kompetizzjoni man-natura. Bidla fl-istaġun li waslet għal sfida ġdida, is-susa, waħda mill-ikbar u ġieħ ta' ras għall-bdiewa illum il-ġurnata saħansitra qed tibqa' tinstab anke fix-xitwa. ċertu insetti żdiedu ħafna. Pereżempju s-sousa hija l-aktar insett li ikidna ħafna fil-patata jagħmlilna ħafna ħsara. Qabel kien jibda f'Ġunju, illum sar anke f'Marzu ġie li sibna, ġifieri ċertu snin meta tkun isħana anke f'Marzu. Allura bil-fors kellna nimxu kemm jista' jkun il-qoddim fix-xogħol biex inħaffu u ma nħallux dan il-problema ssir. Investiment qawwi li sar fl-aħħar snin grazzi wkoll għall fondi tal-Unjoni Ewropea qed jassisti lil bdiewa biex illum makkinarju mill-aktar modern kapaċi jagħmel mad-90% tax-xogħol. U l-kapaċità tal-produtturi lokali u l-bdiewa li jarfu jaħdmu id fit man-natura anke biex kemm jista' jkun inaqsu l-użu tal-kimika waslet biex illum il-ġurnata fetħu s-swieq Ewropej. Il-kelma tal-patata Maltija mxiet ġifieri llum mhijiex l-Olanda biss is-suq tagħna ġifieri għall-Ewropa kollha tista' tgħid. L-Olanda baqgħet il-main part tagħna ġifieri fejn ibagħtu l-prodott tagħna ma mbagħad sintendi jekk is-suq ikun differenti f'pajjiżi oħra. Ġifieri prezz aħjar, kwalità forsi tkun iktar ikollna kwalità aħjar allura nistgħu mmorru fejn irridu bija. Illum il-ġurnata l-kwalità tajjebnija ħafna bit-teknoloġija li jew u s-suq Ewropej l-Ewropa kollha ġiet is-suq tagħna. B'tunellati ta' patata li diġà nġabret mill-għalieq lokali bħalissa għaddej ġmielu wkoll il-proċess tal-għażla tal-patata qabel din tiġi esportata. Huwa xogħol jebes imma ta' sodisfazzjoni għaliex meta tagħmlu minn qalbek dan ix-xogħol jipproduċi frott, tipproduċi l-ikel għal ħadd ieħor u fl-istess ħin huwa sodisfazzjoni għalik li dak li għamilt qed tixbor il-frott lura minnu. Xogħol il-bdiewa se jkun jista' jitgawda mill-qrib hekk kif nhar il-Ħadd li ġej f'Misraħ tal-Maqluba fil-Qrendi issir edizzjoni oħra tal-Festival Agrarju tal-Patata bi prodotti lokali, eżibizzjonijiet kif ukoll spettaklu mill-aqwa matul il-ġurnata kollha.